Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li fl-ewwel mandat elettorali tiegħu sal-lum twettqu 82% tal-miżuri mill-1000 proposta ta' dak li se jaħlu bħala l-aktar manifest ambizzjuż fl-istorja ta' pajjiżna. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-kumpless sportiv tal-Marsa, Dr. Abela stqar li minkejja sfida wara l-oħra internazzjonali, gvern immexxi minnu investa aktar minn 6 biljun euro f'investiment soċjali. Dan fost aktar investiment fl-infrastruttura, is-saħħa, l-edukazzjoni u fl-iżvilupp sostenibbli tgħawdex. Semma żidiet fiċ-Children's Allowance, it-tnaqqis fl-income tax, il-bidliet fil-liġi tal-IVF, ir-riforma fil-qorti tal-familja u l-ftehimiet kollettivi li qal tejbu l-pagi ta' eluf ta' ħaddiema. Semma li għall-ewwel darba il-ġid nazzjonali qabeż il-medja taż-żona euro u li l-ekonomija Maltija saret fost l-aqwa 10 fl-Unjoni Ewropea bl-inqas rata ta' qatt u bl-ogħla rata ta' impjiegi fl-Unjoni Ewropea. Għall ukoll li fl-aħħar 4 snin Malta kienet l-uniku pajjiż Ewropew li żamm il-prezz tal-enerġija stabbli. Tħares lejn il-prezzijiet tal-fuel, tħares lejn il-prezzijiet tad-dawl waħedhom. Tara sitwazzjoni li tixxukjak barra minn pajjiżna. Aħna qed nużaw politika ekonomika totalment l-oppost ta' dak li qed jużaw sħabna l-Ewropej. Il-politika li bija nużaw it-tarka fiskali u t-tarka ekonomika illi ħloqna f'dan il-pajjiż biex għal darb'oħra nipproteġu lill-familji u n-negozji tagħna. Għal darb'oħra qed nerġgħu nwarbu il-politika tal-awsterità. Dr. Abela ħabbar ukoll qatt ta' proġetti u riformi fosthom il-bidu tax-xogħol fuq il-proġett ta' Project Green f'Bormla, l-impjant tal-Waste to Energy, il-bini ta' skejjel ġodda f'Malta Għawdex, it-tindif tat-tankijiet ta' San Luċjan u fi żmien li ġej it-tlestija ta' ċentri ta' distribuzzjoni tal-elettriku tan-Naxxar, is-Siġġiewi u l-Imsida. Qal ukoll li sa titnieda strateġija dwar il-Mart Rari u oħra dwar l-eks pixxina nazzjonali ta' Whitty Line, hemm fejn qal qed titlesta l-infrastruttura ta' trasport bil-baħar. Semma skwadra ġdida tal-Pulizija f'Paċeville, qal li dalwaqt jitlesta l-istazzjon tat-tifi tan-nar fil-Matab u li sa titnieda skema ġdida għall familji li m'għandhomx fejn jagħmlu l-pannelli. Qal ukoll li sa jibda x-xogħol fuq is-sit Mażul għall qorti l-ġdida f'Għawdex, riformi fil-qasam tan-negozju u l-ġustizzja u l-bidu tal-proġett ta' tindif brabta ma' riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir. Indirizza l-konferenza anki d-Deputat Prim Ministru Ian Borch li semma 4 kisbiet ewlenin fl-aħħar 4 snin: l-istabbiltà l-familji, ekonomija li tirreżisti, Malta vuċi globali u r-reputazzjoni u l-fiduċja. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi qal li dawn ir-riżultati huma prova ċara tal-impenn ma jaqta' xejn biex il-Gvern iwettaq dak li wiegħed.